Fuad El Selah ta' 26 sena u Mohamed Lazzar ta' 43 sena u maż-żewġ Marokkin infittxija mill-awtoritajiet Maltin wara li dawn kienu flimkien ma' tnejn oħra il ħarbu mill-mitjar Malti wara l-qabżu minn ajruplan. Id-detalji ġew żvelati 48 sija wara li dawn irnexxilhom jaħarbu mill-uffiċjali illi skont l-MIA kienu fil-post. U sa issa qatt m'għandna ebda informazzjoni dwar għal xiex kienu jivvjaġġaw lejn il-Marokk u għalfejn dawn ħarbu mill-ajruplan minkejja il-tnejn minnhom inqabdu sansitra diġà ġew deportati. Ix-xandir tal-Istat qed jirrapporta li sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija żvelaw li dawn kienu flimkien ma' grupp ta' 20 persuna li kienu qed jiġu deportati mit-Turkija lejn il-Marokk. Intant, Net News kellem lil Brigadier Clinton O'Neill, il-Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, fejn ma jridx jagħti kummenti dwar il-fatt li l-erba' Marokkini ħarbu mill-ajruplan ta' Turkish Airlines fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta bit-tnejn minnhom għadu qed jiġu infittxija. Fi stqarrija l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta spjega illi wara li saru l-arranġamenti biex l-ajruplan jagħmel inżul ta' emerġenza skont ma kien jitlob il-protokoll, ma l-inżul tiegħu minnu fih skattaw il-proċeduri stipulati. Dan ifisser li waqt li kien hemm il-preżenza tal-AFM fil-post infetħed biba waħda biss tal-ajruplan. L-MIA spjega li waqt li l-membri tal-AFM kienu stazzjonati ma' taraċ fuq in-naħa ta' quddiem tal-ajruplan, l-erba' passiġġieri qabżu mill-biba ta' wara tal-ajruplan u saħansitra ħarbu minn taħt għajnejn is-soldati tal-AFM li kienu stazzjonati ħdejn l-ajruplan. Kif juru dawn il-filmati. L-erba' persuni jirnexxielhom jaqbżu saħansitra lil qoħ tal-ħadid madwar il-mitjar. Net News staqsa lill-Brigadier O'Neill għal-kummenti tiegħu kif sissa l-Armata u l-Gvern għadhom ma qalu assolutament xejn. Petra kollu insista illi ma rridx jagħti kummenti. Il-AFM għadhom ma ħarġu l-ebda stqarrija, partikolarment wara l-istqarrija tal-bieraħ tal-MIA. L-MIA. Ġifieri m'għandekx kummenti x'tagħti? Filwaqt il-Pulizija ħabret illi arrestat tnejn mill-erba' maħrubin u ddeportawhom, spjegaw ukoll li l-Marokkin li għamilha ta' birruħu li kien ma jiflaħx biex ġiel l-ajruplan jagħmel inżul ta' emerġenza f'pajjiżna ġie wkoll iddeportat.